Il-proġett ta' Baċir numru 1 waqa' lura. L-awtoritajiet kienu assiguraw li t-triq ta' Bormla kellha tkun lesta sal-aħħar ta' Ottubru. Setet lesta sal-aħħar ta' Ottubru it-triq prinċipali max-xatt ta' Bormla. L-istess kien għamel il-kap tal-awtorità li qed tieħu ħsieb ix-xogħol ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Aħna t-target tagħna l-triq titlesta sal-aħħar ta' Ottubru. Iżda fil-fatt minn 8 ijiem qabel il-festa tal-konċizzjoni, it-triq prinċipali ta' Bormla għadha fl-istess stat li kienet is-sajf li għadda. Bid-differenza li issa konsorzju qabbad il-ħaddiema tiegħu biex malajr kemm jista' jkun ineħħu l-periklu issa li waslet il-festa. Xeni li jikkontrastaw bil-kbir ma' ritratti li d-Dipartiment tal-Informazzjoni qed juri fuq is-sit elettroniku tiegħu. Dan kollu qed iseħħ fl-isfond ta' battalja legali li għaddejja bejn is-subcontractors u l-konsorzju Marinelli. Anti li l-kumpanija Vitruvius għamlet mandat ta' sekwestru tal-li ma tħallsux għax-xogħol li jagħmlu bejn Jannar u Awwissu li għadda. Sekwestru li ammonta l-314,000 euro, l-istess kif qed tagħmel kumpanija oħra bl-isem ta' CSJ.